Fil-qalba ta' Bur Marrat hemm storja li qed tiċċirkola għal diversi snin. Teżisti f'ħafna varjanti differenti imma l-qalba tal-istorja jisa dejjem l-istess. Raġel xieħ li bes il-biss tradizzjonali Malti miexi tard fid-dlam bil-lejl. Din hija l-istorja tax-xieħ ta' Bur Marrat. L-istorja li ser nirrakkontaw ġiet ippubblikata fil-Malta Independent fil-25 ta' Ottubru tal-2020. John u Paul huma żewġ ħbieb. It-tnejn li huma kienu qegħdin fil-karozza. Paul idejh fuq l-isteering u John kien passiġġier. Kienu qegħdin isuqu minn San Pawl il-baħar lejn id-direzzjoni tal-Mosta. Kien lejl sieket u l-karozza tagħhom kienet l-unika karozza għaddejja fit-triq dak il-ħin. It-triq kienet totalment vojta u qaskon tara ruħha għaddejja dak il-ħin billi kien tard bil-lejl. Hekk kif waslu mal-parroċċa ta' Bur Marrat, propju fejn Sherry's Garden Center, Paul ra xi ħaġa stramba li ġibditlu l-attenzjoni. Raġel anzjan, wieqaf nofs ta' triq, immobbli, bħal donnu ma kienx konxu tal-periklu li seta' jkun fih. Paul waqqaf il-karozza fin-nofs, xel il-hazard lights u tnejn li huma ħarġu mill-karozza biex jaraw jekk kellux bżonn xi għajnuna. Meta staqsewh, l-anzjan ma wieġeb xejn, baqa' ċass iħares lejhom. Għalkemm dak il-ħin għadditilhom minn moħħhom li dik kienet xi ħaġa mhux tas-soltu, ma tantx allarmaw irwieħhom. Wara kollox kull ma kienu esperjenzaw kien raġel xieħ konfuż f'nofs ta' triq. Daħlu tnejn li huma fil-karozza, saqgħu minn ma' ġenbu u baqgħu għaddejjin fi triqthom lejn id-direzzjoni tal-Mosta. Wara ftit mijiet ta' metri, għat-tieni darba reġgħu rawh f'nofs ta' triq. Din id-darba indunaw li qed tiġi xi ħaġa stramba ħafna. Paul ma waqqafx il-karozza u fl-iskumdità li sab ruħu fiha iddeċieda li jibqa' jsuq minn ma' ġenbu. John għas biss kellu ċans jitkellem fuq dak li kienu għadhom kemm raw, għax fil-pront Paul beda jsuq b'veloċità eċċessiva. Tant li John beda jibża ħafna u ġibidlu l-attenzjoni li bda sewqan kienu se jispiċċaw mejtin it-tnejn li huma. Paul lanqas biss ħares lejh bħal donnu qas kien ħdejh. Baqa' jsuq bajnejh ippuntat il quddiem lejn it-triq. Hekk kif qorbu lejn inħawi tal-Mosta u kienu qabżu l-kappella ta' Santa Margherita ta' Inrahana, Paul beda jnaqqas ftit il-veloċità u John imwerwer staqsih x'kien qiegħed jiġri. Abjad karti bajnejh ċassi, Paul qallu illi kif qabżu x-xieħ t-tieni darba u tefajnejh fil-mera biex ħares lejh. Jinduna li x-xieħ kien tfaċċa bil-qiegħda fuq is-sit ta' wara tal-karozza tagħhom u bil-biża li ħakmitu ippanikja u qapat isuq b'veloċità għolja. Meta ħares lejn is-sit ta' wara, John mara lil ħadd. Ix-xieħ kien telaq bla ebda ħoss. Din l-istorja tax-xieħ ta' Bur Marrat hija esperjenza li għadda minnha wkoll il-ħabib tagħna Rena Farrugia. Huwa kien irrakkontalna din l-istorja tiegħu f'episodju 34. Kien għadda minn esperjenza simili ħafna meta hu u ħabib tiegħu kienu għaddejjin minn din l-istess triq. U mal-biżna l-Knisja ta' Bur Marrat biex niftehmu fejn hemm dak il-Garden Center il-kbir, hemmhekk hemm stage tal-linja. Għal jaraħ dak ix-xieħ fuq l-istage għalli x'inhu jagħmel hemm. Issa kemm ħares titlu hemm ħatta. U saq naqra għalli tħares fuq wara Rena tlu ġara, għalli u jħares fil-mera, tlu dak minnu. U ksaħna jek il-fat pal-issara, spajki tal-assu ftit suf li għandi midi. U ftaq waħda klikjaj ta' tlub qasuq, għalli ġra tlub qasuq. Ma li wasalna fl-erja dejdu laħna ta' Inrahana, minnum il-Mosta jaflimi, telaq. Bat ipparkjajna ħadna nifs u ma rajniex. U to be honest, jiena kont smajt li hemmhekk ġili ġara xi ħaġa simili, però ġifieri meta tħares lejhem ma bdejt taraħin. Iwa, sa li u baqa' magħna bil-qiegħda magħna fil-karozza sakemm wasal quddiem il-kappella ta' Inrahana. U taf tiddiskrivih ġifieri. Iwa, xieħ li bes il-bis tradizzjonali Malti. Ixir bil-beret biex niftehmu, bis-sidrija, bil-misbajda. Tista' ġa għandi 4. 2 minnhom bla xkwara. Le, 5. 2 minnhom bla xkwara. Però dan eżatt ma li waqqafna. Għaxaħna bdejna ħarsu lej il-mela kultant, pero u sikat u ma jgħamillek xejn. Ijatem
Le, ma jagħmlu lak xejn. Xejn, hemm siket u daqshekk. Stejjer ta' raġel xieħ miexi bil-lejl jeżistu madwar Malta kollha. Kultant jaraw ħaddej biex kora fuq spaltu wkoll. Matul dawn it-3 snin li jenna nagħmlu l-podcast, ikkuntattjawna l fuq minn 10 minn nies biex jgħidulna li kellhom esperjenza paranormali li tinvolvi dan ix-xieħ. Ġieli ġor li xkora fuq spaltu. Inti qatt kellek xi esperjenza simili? Iktbilna fil-kummenti. Narawkom id-darba li miss.